Jgħin Mark Bajada, għandi 25 sena u noqgħod is-Sara u naħdem il-posta u il-posta niskenja u nagħmel preparation u fajni kun nhar ta' ħadd flasija niġu qudiesa u nduq il-qampina tokki u mbagħad nipprepara l-affarijiet l-artal u nejna u nisbor l-offerti. Fejn noqgħod jien hemm kappella żgħira ta' Sant Anton Abbati f'Jannar issir il-festa ta' Sant Anton, imbirku l-annimali, nejn fl-armar u l-laqda tal-panda u ħafna pjaċi hemmhekk. Jien kuntent ħafna fil-Parroċċa u qalbi u ferħan ħafna. U nibqa' sejjer hekk ħafna għax ferħan ħafna hawnhekk.